Biex jiġġustifika l-fatt li s-sena li għaddiet biss kien hemm 7,500 pazjenti li kellhom jistennew fil-kurituri tal-Isptar Mater Dei qabel ma nstabbitilhom sodda, il-Ministru Joe Cassar qal li wieħed irid iħares lejn kemm kull pazjent dam jistenna fil-kurituri. Skont il-Ministru tas-Saħħa kien hemm pazjenti li damu biss 10 minuti jistennew fl-emerġenza sakemm instabbitilhom sodda. Il-numru ta' pazjenti li dik id-domanda parlamentarju diġà spjegajni għadi ħarset li kull pazjent illi kien qiegħed jistenna għal sodda. Ma qalitx għax id-domanda ma saqsitx jekk dak il-pazjent damx 10 minuti jew jekk damx 12 siegħa kif qal is-Sinjur. Ovvjament, jekk il-maġġor parti tagħhom damu 10 minuti u nofs siegħa tagħmel differenza kbira. Fl-istess ħin, minkejja li minn tarif moti fil-Parlament, is-sena li għaddiet biss kien hemm iktar minn 600 mediċina out of stock uħud minnhom anke għal 10 xhur sħaħ. Joe Cassar wieġeb hekk. U l-lista ta' mediċini out of stock naqset b'mod drastiku ħafna.